Matteos Grasso li senku għadin nitkellmu fuq suġġett interessanti ħafna. Għawġa kif inti Matteos? Jiena tajjeb, intom tidru tajjeb. Aħna nidru tajbin. Proset tas-set il-ġdid. Tajjeb. Grazzi. Live, min jixtieq li jipparteċipa jista' iċemplinna wkoll fuq in-numri li jidru fl-iskrin ukoll hawnhekk tagħna. Mela 27 500 500 27 600 600. Deħlin fi żmien tal-miliet, żmien ta' ikel, żmien ta' tentazzjoni. Tista' tagħmel dieta fi żmien il-miliet u kif? Ara, Silvio, l-kelma dieta tfisser inti x'tiekol. Jiġifieri anke jekk dieta ta' ħelu, tkun qed tagħmel dieta ta' ħelu. U naf eżatt x'qed tistaqsini ta' ġifieri. Però l-ewwel qabel kollox da żmien pereżempju l-Amerikani jiċċelebraw Thanksgiving. Daw għandhom drawwa li jiltaqgħu bħal maħna niltaqgħu fil-miliet fej huma jinġabru u it-tema għandha tkun grazzi tal-li provdejtilna, grazzi tek u grazzi tek. Ma l-ewwel qabel kollox naħseb li ngħidu grazzi lil xulxin, grazzi lil mulej illi għandna l-ikel fuq xi jistgħu ngħixu. Tant għandna ikel illi ikollna problema oħra li hemm wisq ikel. U dak il-wisq ikel iwassal għal ħafna nies għal problemi oħrajn fosthom ta' saħħa. U mhijiex kwistjoni ta' li suppost kulħadd ikun ċertu sajż jew ieħor xejn affattu, però hija kwistjoni ta' nerġgħu ngħidu saħħa. Li aħna nafu illi il-kwalità tal-ħajja għandek kull rispett kemm għandek flus, pereżempju, jekk inti ma tistax tgawdiha dik il-ħajja jew ma tistax tagħmel l-aħjar minnha għax pereżempju anke tbagħti biex taqfel lazz. Li ma torqodx tajjeb, li ma tqumx tajjeb, illi kważi ma jiġik xejn. U daw il-ħafna fatturi bħal pereżempju tuħ ta' nifs jew inkella għandi ħafna pirm li xnieħu ħafna side effects magħhom. Dik mhijiex kwalità ta' ħajja lanqas fl-opinjoni tiegħi u ta' ħafna oħrajn. Mela x'irridu nagħmlu? Irridu nażlu. U milux fil-fatt Silvio right saying vera tajjeb illi il-prevention, il-prevenzjoni hija bej wieħed u ieħor tiswa daqs kwart daqs kemm tiswa l-kura. Apparti inti mill-fatt li ma tix tkun marid, anka finanzjarjament, li inti tagħmel xi ħaġa li biha tipprevjeni, jien naf qed ngħidu exercise organizzat, li tażel ikel naturali u mhux ikel ta' ejja ħammorru artifiċjali, ħajjifrankalek ħafna milli inti tonfoqhom f'kura, f'mediċini, starijiet, tobba. Tajjeb, iġifieri anke fejn tħol il-finanzi xorta huwa werted li tgħix ħajja tajba. Issa, fi żmien il-miliet x'istgħu nagħmlu? L-ewwel nett biex ngħidu l-verità kollha, jekk inti għal mod tal-kelma mistieden matul xahar sħiħ għal 10 avvenimenti, l-ewwel 10 avvenimenti ma jkunux ġranet sħaħ. Inti m'għandekx 10 tiem minn filgħodu sa filgħaxija tiekol u tixrob kull ma tara, imma jkun eżempju riċeviment wara nofsinhar u darb'oħra filgħaxija u rġajna filgħaxija u darb'oħra wara nofsinhar. Mela jekk inti mqartajt isma' jiena fil-ħin ta' reċeviment ħankompli ma' dak li jkun, mhux ħanitħanżar qis l-aħħar tad-dinja, però dak li jkun min joffri li ħanieħu xi ħaġa u oħra u tnej, imma ma rridx illi ngħid ħaninfaqa' minn hawn għax nafu aħna meta ninfaqgħu huwa sinjal ċar illi kilna żejjed. U tajba qedaw Silf u nixtieq li min qed jisma'na jiftaħ daqsxejn widnieh. L-ikel proċessat idum ħafna iktar ma jimlina minn ikel naturali. Mela biex inġiblek eżempju banali. Jekk ikollok għal mod tal-kelma 4 slices dullija u 4 muffins, dawk l-4 slices dullija ħajjimlewk ħafna iktar minn dawk l-4 muffins. Allura inti anke faċli tgħid għadni qasint lejt jien, sinjal li għadni ma kilx biżżejjed mhux il-każ. Li tiftakar huwa li dak l-ikel proċessat apposta magħmul biex ma jimlikx. Ħalli inti tkompli tiekol. Matteos, peress li fil-festi tal-miliet u l-festi li ġejjin niklu ftit iktar, l-exercise għandu jkun differenti, jew l-istess, jew forsi nżidu? Mistoqsija tajba ħafna Rebecca proset. Mela ara, ħafna minn nies ikollhom xi ftit jew ieħor jew oħrajn insomma vaganzi jew daqsxejn iktar ħin forsi liberu ma nafx, it-tfal l-inqas żgur. U huwa normali li dak li jkun jagħmel affarijiet li għandu blura. Bħal pereżempju ngħidu staċċat naqra naqra d-dar, ħannaddaf naqra mbagħad inżejjen għall-miliet. Ukoll huwa l-ħin opportun li ngħid kif għandi aktar ħin ħanagħmel iktar exercise jew ħanagħmel exercise differenti minn tas-soltu. Għaliex? Għax hekk qed niklu aktar, l-aħjar ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa li nagħmlu aktar eżerċizzju. Ħalli dik l-enerġija, dawk il-kaloriji żejda illi ġejji minn dak li kell żejjed għall-inqas qed nerġgħu nużaw imqar ftit minnu. Ħalli meta jgħaddu l-festi se jkunu tal-miliet, tal-Easter, tas-sajf, inti awtomatikament sibtek illi flok ma żidt għal ngħidu aħna leverage by the way biex tkunu tafu ta' il-maġġoranza tad-dinja żżid bejn 3 u 7 kilos fi żmien il-festi biss. Tajjeb, mhix ċajta bejn 3 u 7 kilos. Mela aħna jekk għall-inqas flok ma żidna dawk il-kilos żammejna li għandna
jew ħansitra jkun hemm min U Matteos biex niżlu titħafna iktar xhur. Ekku, jitla malajr u jinżed dedikazzjoni, kif taf tajjeb anka inti u inti Silvio. Iġifieri, jekk aħna nistgħu naraw illi dak li qed niklu qed nużawh, kemm anka ħansibu ħutli għal meta mbagħad jasal jannar u frar biex nevitaw dik il-frustrazzjoni ta' ara jiena kemm qed iħossni jitqal, kemm qed iħossni minn fuqha, kemm qed naqta' aktar nifsi, kemm forsi qed imbagħti biex norqod bil-lejl, kemm it-tabib forsi qed iċanfarni u daw il-problemi kollha li jiġu. U nimmaġina Matteos ukoll min iżid f'dawn il-festi mhux fil-festi biss, iżda taffettwak mentalment ukoll fil-figura tiegħek inti xi tħares fil-mera naħa tara differenza u ma jibda jiġik xejn u Jiena dak li nkwiet fil-fatt dak li kont se nkompli miegħek Rebekka sorry kont se naqtalek. Illi iktar milli nkwieta kif nidher huwa nkwieta mentalità, mentalment, psikoloġikament kif affettwatni, kif qed iddejjaqni emozjonalment. Ġifieri mhux sempliċement x'nara ħadd m'għandu jikmandani fuq kif għandi nidher, imma jiena kif qed inħossni. U anka saħħti kif qed taħdem jew x'sabli jew ma sablix it-tabib. Dawk huma. Kif għandi nipprepara ruħi għal dawn il-festi tal-milied biex nibqa' dej normali imma ma jkollix problemi ta' saħħa. Mela l-ewwel qabel kollox dun nitalmu ngħidu le grazzi, mela jekk jiena naf li kielt biżejjed daqshekk ħanieqaf nan, si, ma, imini. M'għandix għalfejn tieħu għalija, jekk tieħu għalija mhux problema tiegħek. Jiġifieri ħanejdilha ma, kielt biżejjed għallum m'għandix għalfejn nibqa' niffanga għax naf illi jien ħambagħad il-konsegwenzi b'kull rispett lejn kulħadd. Jekk persuna wara ikla mhux ħażin tbagħti mill-ħruq ta' stonku, mill-laċtu, minn affarijiet bħal pereżempju jien m'għandix abtit issa. Matteos, naqtalek klimek forsi qed tissegwina l-mami tiegħi. Aħna familja kbira u dejjem issejjer u dejjem tam u ma tistax tmur id-dar u ma tieħux. Jekk tiekol xorta tgħidlek li tieħu xi ħaġa. Kif ħanejdilha? Mela li tieħu miegħek isa li tgħid forsi ħadtu kiltu darba oħra, inqas il-bilanċjajt naqra. Però l-mentalità hija ċertu ikliet speċjalment irrid nibqa' noħroġ il-platti samma litteralment li kien ħireġ minn imnieħri. Illi mhix idea tajba, aħna qatt ma konna magħmulin biex nikkonsma, aħna maħniex ġemel. Tajjeb għax il-ġemel kif għandu dik it-tumbata fuq daru, aħna jkollna tumbata hawnhekk u forsi hawnhekk illi ħafna minnha ma jeħdux gost biha. Ġifieri l-ewwel qed nitalmu ngħidu le xbajt grazzi daqs li kieku. Number 2 anke nitalmu li waqt dawk il-ħin li mhux qed niekol m'għandix festini, ħankompli niekol normali. U xi ġifieri normali, l-aħjar ikel normali huwa l-ikel naturali. Mhux l-ikel tal-bottijiet u l-ikel tal-pakketti. In-natura provdidilna ħafna ikel, għaw Malta ngħixu f'pajjiż li hawn provvidenza ta' ikel naturali, nażlu lilu. Fejn jitlu drinks, idealment nażlu l-ilma u mhux again xorb artifiċjali. Għax bekk aħna dejjem qed nikkumpensaw u qed nagħmlu l-ġid, speċjalment fi żmien ta' festi illi dejjem ħajkun hemm dik in-naqra ikel mhux tas-soltu. Jena nirringrazzjak Matteos il-ħiniti ħanaddu għal-moment ta' reklami.